Brexit, nasib kwaħat jaf xini. L-Ingliżi tant iddejqu l-iktar mill-immigrazzjoni illi votaw biex joħorġu mill-Ewropa. Alla volja jridu jħallsu ħafna flus biex joħorġu. U se joħorġu. Naħseb li aħna minna żball. Illi daw li kienu alleati tagħna wkoll kieku ma kienux għall-Ingliżi, kieku aħna waqajna fidejn il-Ġermaniżi, ejja ngħiduha. Aħna il-Prim Ministru tagħna qatt ma missu ħalla l-Ewropa tużah bħala l-whipping boy isawwat lill-Ingliżi u jqgħod jgħidilhom issa tara la toħorġu kif ħadd tkunu f'pożizzjoni inferjuri. Għaliex qed ngħidha di? Jew neddaw bib tagħna. It-tieni 30% tat-turisti jiġu mill-Ingilterra. Għaw xi 10,000 is-sinqas residenti Ingliżi f'Malta qed ibigħu il-proprjetà għax ma jafux fejn huma. Aħna għadna ma ħriġnilhomx garanzija li se joqogħdu għaw Malta. Imma jfisser ukoll li aħna sa nitilfu wkoll il għaliex hekk inti għandek tobba, nersi, studenti. La jkollna l-mutual recognition awtomatika. U laqqas iħalluhom hemm eluf ta' Maltin illi qegħdin jgħixu l-Ingilterra. Laqqas ituhom id-drittijiet li ħaqhom. Ma misna qatt nintużaw bħala whipping boy tal-Ewropa. Aħna misna ippritkajna anzi illi l-aħjar pożizzjoni kellha tkun illi l-Ingliżi ma joħorġux. Allura intuhom kondizzjonijiet aħjar milli kellhom. Grazzi.